Il-Ħamruniżi issibgħu f'sinar laqgħu li 3 stati maġi ta' Bethlehem f'Għajn Silem fil-Knisja ta' Santa Marija tas-Samra biex jippreżentaw id-deb, inċens u mirra lill-ewwel bambin li uża San George Preka fl-1921 għad-dimostrazzjoni tal-bambin fil-lejl tal-Milied. Hekk kif deru fit-triq id-Duka ta' Edinburgh, il-maġi ntlaqqgħu għad-daqq tal-għanijiet tal-Milied mit-3 banet Ħamruniżi flimkien, dawk ta' San Giuseppe, l-Immakulata Konċizzjoni u San Gaetano. Il-preparamenti mill-Kumitat Organizzattiv immexxija mill-Kunsill Lokali ta' Għajn Silem flimkien ma' laqdiet tar-raħal ilhom għaddejjin minn Settembru b'alterazzjonijiet u bini ta' affarijiet ġodda fis-sit f'ta' Passi. Il-Viċi Sindku tar-Raħal Awċi ta' Għajn Silem, Franco Ċangura, tagħna aktar tarif dwar il-11 edizzjoni ta' Bethlehem f'Għajn Silem. Dis-sena ftana fit-13 ta' Diċembru u ħanibqgħu għaddejjin sa' għada u dejjem il-gran finali kun dan il-famuż tista' tgħidlu hekk simboliku vjaġġ tal-maġi fejn l-uniku messaġġ li donatu għandna nduru minn raħal għal ieħor u waslu messaġġ ta' paċi kif għamlu l-maġi mbagħad imorru jżuru Sintendi għada jingħalaq fejn aħna nitlu trionfalment f'Bethlehem f'Għajn Silem. Ċangura meqjus bħala l-moħħ wara din l-attività u l-għenija tal-Gżira Awċija li għalija jaqsmu l-Maltin fil-Milied għalilna kif eluf ta' nies żaru l-sit bejn il-Milied u l-ewwel tas-sena. Elenka kif il-Kunsell Lokali ta' Għajn Silem ikkollabora ma' bosta kunsilli lokali oħra Maltin biex il-maġi setgħu jduru bosta rħula oħra. Dalgħodu tlaqna mill-Birgu samna bid-dajsa għal-Valletta, imbagħad imxejna sal-Ħamrun fejn għandna din l-attività tissir u issa ħammorru raħal ġdid fejn għandna attività oħra. Għada se nibdew il-vjaġġ tagħna mill-Imdina fejn ħaniħtlu l-Imdina l-istess, nieħdu l-Katedral u anke nżuru l-Imdina, imbagħad inkomplu l-vjaġġ tagħna lejn il-Mellieħa fejn fil-11 irid nkunu fid-Dar tal-Anzjani aħna nagħmluha enfasi li nżuru jew sptarijiet jew Dar tal-Anzjani biex anke nferħu dawk in-nies inqas ix-xurtjati minnha fejn għadna ġejjin minn Dar tal-Anzjani hawnhekk fil-Ħamrun. Il-vjaġġ tagħhom jilħaq il-qofol tiegħu kmien il-ħadd wara f'sinar meta l-maġi abbord il-vapur ta' Għawdex jaqsmu lejl imġar biex wara 3 ta' wara f'sinar issir id-daħra tiegħu f'Għajn Silem.